It-tlieta kienet inaugurata edizzjoni oħra tal-Festival Nazzjonali tal-Ktieb fiċ-ċentru għal konferenzi f'Dar il-Mediterran fil-Belt, wieħed mill-aktar avvenimenti importanti tas-sena f'Malta fil-qasam tal-kotba. U smat li għal din l-attività jattendu medja ta' 30,000 persuna għal parteċipazzjoni ta' aktar minn 40 esibitur. Matul il-jiem tal-Festival Nazzjonali tal-Ktieb isiru wkoll tnedija ta' kotba, preżentazzjoni ta' kotba, qari ta' poeżiji, laqat mal-awturi, konferenzi u seminars. Fuq kollox, il-pubbliku mistieden iżur numru ta' stands li jirrappreżentaw pubblikaturi Maltin u barranin, kif ukoll ħwienet tal-kotba, distributuri u NGOs. Lan tal-attività u li promuovi l-letterizmu u l-qari bil-kotba jibqaw mezz ta' talim u tgawdija li nissel diskussjonijiet intelligenti bejn il-qarrej u l-awtur. Il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb evolva mill-Fira tal-Kotba Nazzjonali li saret tal-ewwel darba fl-1979 għal Festival tal-lum b'aktar parteċipazzjoni u bħala attività kulturali minnu nnifsu. Il-ġranet ta' filgħodu fost il-ġimgħa huma maħsuba l-istudenti bi programm speċjali ta' attivitajiet ippreparata lihom. L-edizzjoni ta' din is-sena tal-Festival Nazzjonali tal-Ktieb tagħlaq il-ħadd li ġej.